Il-ħadd it-tajjeb. Illum 7 ta' Jannar, l-Epifanija tal-Mulej, nilqakom għal din il-quddiesa mill-Konkatedral ta' San Ġwan immexxija mill-Arċisqof Charles Cicluna. Jikkonċelebra il-Kapitlu Metropolitan. Waqt il-quddiesa tal-lum jitħabbru l-festi tal-Mulej għas-sena 2024.
Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Qegħdin niċċelebraw il-festa kbira tal-Epifanija. Hija il-festa li tikkonkludi dal-istaġun sabiħ tal-miliet, illum ukoll jitħabbrilna l-Għid il-Kbir. Il-Knisja tafżana biex nibdew minn issa għal din il-festa kbira tal-qawmien ta' Ġesu mill-imwiet. Illum nadurawh bħal mamlu l-maġi u nitolbu li hu jkun id-dawl ta' ħajjitna, il-kewkba li tiddi fidla. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri għaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirijieti tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob li l-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna li Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Gratias agimus tibi propter maniam, gloriam toam. Flimkien? Domine Deus Rex Celestis, Deus Pater omnipotens, Domine Deus Anius Dei,
Jesu Christe. Domine Deus anios Dei, Filius Patris. Flimkien. Qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostrum. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Flimkien. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus altissimus. Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Flimkien. Nitolbu. U Alla inti l-lum b'kewkba mexxejt il-ġnus u għarraftom lill-ibnek il-waħdini. Fil-ħina tiegħek atina li aħna li ġa għarafniek bis-saħħa tal-fidi, naslu biex nitaxqu bik wiċċ imwiċċ fis-sebħ tal-kobor tiegħek fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżajija. Ħajjiddi wiċċek. Id-dawl tiegħek wasal. Jiddi fuqek seb il-mulej. Ara, id-dlamiet jiksu l-art u sħab iswed il-popli. Iżda fuqek jiddi l-mulej u s-seb tiegħu jfittx fuqek. Il-ġnus għad jimxu fid-dawl tiegħek u slaten fid-dija tas-seb tiegħek. Olli u dawwar għajnejk madwarek u ara. Il-koll miġbura ġejjin għandek u lidek ġejjin mill-bogħod u bnietek iġorruhom fuq id-dirgħin. Imbagħad tħares u wiċċek jiddi u tħabbat u timtela qalbek għax fuqek taqa' l-kotra tal-ġid tal-ibra u l-għana tal-ġnus jiġi għandek. Imrieħel ta' iġmla għad jattuk l-iġmala żgħar ta' Midjan u Efa. Il-kol minn seba jiġu, mobija bid-deb u l-inċens u jxandru it-tifħir tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm ngħidu flimkien, il-ġnus kollha tal-art jagħtuk qima mulej. U Alla għati lis-sultan il-ħaq tiegħek,
il-ġustizzja tiegħek lil bini s-sultan biex jiġġudika l-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek. Il-ġnus kollha tal-art jagħtuk tħaddar f'jiemu l-ġustizzja u sliem kotran sa ma jintemm il-qamar. Isalta minn baħar sa baħar u mixmara sa truf l-art. Il-ġnus kollha tal-art jagħtuk qima mulej. Is-slaten ta' Tarsis u ta' Gżejjer jagħtuk ir-rigali. Is-slaten ta' Seba u ta' Saba qotjiet iġibulu. Iqimuh is-slaten kollha. Il-ġnus kollha lilu jaqdu. Il-ġnus kollha tal-art jagħtuk qima mulej. Għax hu jeħles lill-fqir li sejjaħlu u lill-imsejken li m'għandux min jgħinu. Iħenna d-dajjef u għal-fqajjar, il-ħajja tal-fqajrin isalva. Il-ġnus kollha tal-art jagħtuk qima. Tieni qari. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, intom smajtu bil-pjan tal-grazzja li Alla tani għal-ġid tagħkom. Jiġifieri li permezz ta' rivelazzjoni għarrafni l-misteru. Dan hu l-misteru li fil-ġenerazzjonijiet il-moddija ma kienx marraf lill-bnedmin bħalma issa ġie rrivelat lill-apostli qaddisa tiegħu u l-profeti fl-Ispirtu. Jiġifieri li l-pagani huma msejħa biex ikollhom sehem mill-istess wirt, ikunu membri tal-istess ġisem, ikollhom sehem mill-istess weda fi Kristu Ġesu permezz tal-Evanġelu. Il-kelma tal-mulej. Rajna l-kewba tiegħu tila u ġejna nqimu l-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Meta twieled Ġesu f'Betlem tal-Ludija, fi żmien is-Sultan Erodi, xi maġi mill-Lvant ġew Ġerusalemm jistaqsu: fejn hu dak li twieled Sultan tal-Lut? Għax rajna l-kewba tiegħu tila u ġejna nqimuh. Is-Sultan Erodi sema bihom u tħawwat hu u Ġerusalemm kollha miegħu. Ġabar flimkien il-qassissin il-kbar u l-kittieba kollha tal-poplu u rrid jaf minn għandhom fejn kellu jitwieled il-Messija. U huma qalulu f'Betlem tal-Ludija għax hekk inkiteb mill-profeta. U int, Betlem, art ta' Ġuda,
Le, m'intix li żar fost il-bliet il-kbar ta' Ġuda, għax minnek joħroġ mexxej li jira il-poplu tiegħi Iżrael. Erodi imbagħad sejjaħ lil maġi bil-moħbi u tkixxef bir-reqqa kollha minn għandhom iż-żmien li fih deritilhom il-kewba. Bathom Betlem u qalilhom morru staqsu sewwa għat-tifel u meta ssibuh ejjew għajduli ħalli jien ukoll niġi inqimu. Dawk wara li semgħu lis-sultan telqu u ara il-kewba li kienu raw tila bdiet miexja qudiemhom sakemm waslet u waqfet fuq il-post fejn kien hemm it-tifel. Kif raw il-kewba imtlew b'ferħ kbir tas-sew. Meta mbagħad daħlu id-dar u raw li t-tifel ma' ommu Marija inxteħtu fl-art iqimuh. Fetħu it-teżori tagħhom u offrewlu rigali deb, inċens u mirra. Imbagħad billi kienu missijin f'ħolma biex ma jerġgħux imorru għand Erodi, telqu lura lejn arthom minn triq oħra. Il-kelma tal-mulej. U tieżis f'dawn il-ġranet der fostna s-seb tal-mulej u se jibqa' jidher sa ma jerġa' jiġi b'seta u glorja kbira. Tul is-sena kollha flimkien mal-Knisja aħna ngħixu f'misteru tas-salvazzjoni tagħna li lħaq il-qofol tiegħu fit-tliet ijiem imqazzat għal għajd li fihom niċċelebraw il-passjoni, il-mewt u l-qawmien ta' Kristu mill-imwiet. Din is-sena l-ferħ tal-Għid il-kbir li xerret ma' kull imkien fid-dinja se ngħixuh mal-Knisja kollha fil-31 ta' Marzu. Iżda kull nhar taħat il-Knisja tistedinna biex ngħixu dan il-ferħ tal-Għid. Għax kull nhar taħat il-Knisja tiċċelebra il-misteru kbir tal-fidwa tagħha. U tfakkarna li l-mulej bil-mewt tiegħu eret il-mewt tagħna u bil-qawmien tiegħu mill-imwiet tagħna ħajja ġdida. Marbutin ma' din il-festa tas-salvazzjoni tagħna hemm il-jum qaddisa tal-bidu tar-Randan li din is-sena se niċċelebrawh fl-14 ta' Frar. Hemm it-truħ tal-mulej fis-sema
li se jiġi fi 12 ta' Mejju. Fi 19 ta' Mejju jumejt il-50 li jara iż-żmien ta' rajt il-kbir tal-mulej. U imbagħad l-ewwel ħadd tal-avvent fl-ewwel ta' Diċembru meta mill-ġdid mal-Knisja nibdew ngħixu l-misteru tas-salvazzjoni tagħna. Il-Knisja tħabbar ukoll il-misteru tal-Eid meta matul is-sena tiċċelebra l-festi tal-Imqazza Verġni Marija Omm Alla u Omm il-Knisja tal-Apposti u tal-Qaddisin, tal-Martri, tal-Rajja tal-Irwieħ u tal-Verġni u kull meta tagħmel it-tifkira taħutna il-mejtin waqt li tagħti t-tifħir ġieħ glorja u rat il-ħajr lil-mulej Ġesu li kien li hu u li jibqa' għal dejjem sit iż-żminijiet u s-Sultan tal-ħolqien kollu. Għadna kemm smajna it-tħabbira tal-Għid il-Kbir li se jkun fil-31 ta' Marzu. Fil-profezija li tingħata lill-Erodi li jixtieq isir jaf fejn twieled dan is-Sultan tal-Lut, dor-rief tiegħu jikkwotawlu il-profeta u int Betlem, art ta' Ġuda, lem intix liżar fost il-bliet il-kbar ta' Ġuda, għax minnek joħroġ mexxej li jira il-poplu tiegħi Israel. F'din il-profezija jitħabbar mexxej li jkun raj, li jagħti ħajtu għall-merħla tiegħu. Fl-Evanġelju ta' San Ġwan Ġesu stess jiddeskrivi lilu nnifsu bħala ir-raj it-tajjeb. Illum qegħdin nifirħu u nirringrazzjaw il-mulej talli dan ir-raj il-mexxej mibgħud biex jira jigverna iħares lil poplu ta' Iżrael huwa wkoll raj mexxej ħarries u ħakem tal-ġnus. Illum isseħħ il-profezija ta' Xmun li meta iħaddan lil din it-tarbija fit-Tempju ta' Ġerusalemm u għandha 40 jum, jistqal li qed jara fih danu is-salvazzjoni, dawl għall-ġnus, glorja ta' Iżrael. U aħna li ġejjin mill-ġnus, aħna nieħdu sem minn dak il-misteru kbir imħabbar minn l-Apostlu Missina San Pawli l-Efesin li l-pagani huma msejħa biex ikollhom sem mill-istess wirt, ikunu membri tal-istess ġisem, ikollhom sem mill-istess weda. Aħna li ġejjin mill-pagani. U nirringrazzjaw il-Alla li l-Apostlu Missina laqqana tant kmieni fl-istorja tagħna mal-mulej Ġesu bil-qawwa tiegħu li jfejjaq, bil-qawwa tiegħu fuq il-ħażen. Aħna llum nifirħu li l-mexxej li ħareġ minn Betlem huwa wkoll raj mhux biss ta' Iżrael imma ta' kull wieħed u waħda minna. Illum il-kewkba tiddi, l-art ta' Ġuda timtela bid-dawl u li dan it-tfajjel ċkejken jiġu offerti il-frott tal-art u xogħol il-bniedem, id-deb,
l-inċens u l-mirra. B'xi mod il-ħolqien kollu jipparteċipa fl-arfien u fl-adorazzjoni ta' dan is-Sultan tal-Paċi, ir-Raj ta' Iżrael li twielet għalina u għal kull wieħed waħda minna. Illum hija l-festa vera u tassew tal-inklużjoni. Kulħadd huwa mistieden biex jiefa' quddiem din it-tarbija u jara fiha l-imħabba ta' Alla, il-ħnina tiegħu, il-kompassjoni tiegħu, it-tenerezza u l-viċinanza tiegħu. Imma dan it-tarbija skont il-profeta Xmun, skont il-profezija ta' Xmun, huwa wkoll sinjal li jmeruh. Erodi jixtieq ikun jaf fejn qiegħda din it-tarbija, imma l-ħsieb tiegħu huwa malizzjuż, jixtieq joqtolha. Għalih dan is-sinjal ta' ħniena, ta' tenerezza, isir sinjal ta' tmerija. Irridu naċċettaw li Ġesu f'kull epoka huwa dawl tal-ġnus imma wkoll sinjal li jmeruh. Illum aħna nisemgħu t-tħabbira tal-Għid nirċievu din l-istedina u fl-istess ħin din it-taħbita fuq il-qalb tagħna. Inti kif tilqa' lil Ġesu? Bħala dawl ta' ħajtek jew sinjal li tmerih? Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata ta' Ponzju Pilatu, miet u difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-Iben. Jum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-Iben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Aħna nħallu li ruħna tqum ħalli jiġi wiġna bid-dija ta' dak li hu d-dawl tal-ġnus. Ejjew nitolbuh flimkien. Ħajjiddi fuqna is-sebħ tiegħek mulej. Ħajjiddi fuqna is-sebħ tiegħek mulej. Għall-Knisja biex tiddawwal minn Kristu il-mulej u twassal il-bnedmin kollha id-dawl tal-Evanġelju nitolbu. Ħajjiddi fuqna is-sebħ tiegħek mulej. Għall-mexxejja tal-ġnus biex jożżu l-ġustizzja u sliem u jibnu dinja li fiha il-bnedmin ineħħu kull differenza li tifridhom nitolbu. Ħajjiddi fuqna is-sebħ tiegħek mulej. Għal dawk li tilfu il-fidi jew it-tama tagħhom fik biex aħna ngħinuhom jerġgħu jsibu d-dawl tal-Evanġelju bl-imġiba tajba tagħna nitolbu. Ħajjiddi fuqna is-sebħ tiegħek mulej. Għalina li nistqarru lil Kristu bħala Alla u bniedem
biex nadurawh bl-emejjel tal-imħabba tagħna lejn ħutna. Nitolbu. ħajiddi fuqna is-seb tiegħek mulej. ħajiddi fuq kulħadd sebħek mulej, ħalli l-bnedmin kollha jarfu li huma msejħa biex ikollhom sem mill-istess wirt, ikunu membri tal-istess ġisem u jkollhom sem mill-istess weda li seħħet fik, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħina tiegħek mulej ħares lejn dawn l-offerti tal-Knisja tiegħek. Maħnis se nofrulek iżjed deheb, inċens u mirra, iżda lill-Ibnek Ġesu Kristu Sidna, li taħt iġbijat ta' dawn l-offerti u għas-sagrifikat u moti l-inna bħala ikel u li għajxu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Nerfow lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj l-mulej għall-tan. Sewa u xieraq ta' sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr.
Għax inti llum dawwalt il-ġnus meta wrejthom fi Kristu il-misteru tas-salvazzjoni. U bid-dera ta' ibnek fostna bħala bniedem li jmut, int fejjaqtna bis-seb ġdid tal-ħajja tiegħu li qatt ma tintemm. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Għaddis tas-sew int mulej toqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu sidna bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xems sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokontana nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejli fi ħinata lina ħal-ħobs radlek il-ħajr, birek, qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, radlek il-ħajr, birek, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi.
Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li biha ibnek fdina u tal-qawmin u tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġġija tiegħu bratti l-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Għaraf fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nimtlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek. Marveġ nimqazzhom Malla Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-martri glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jitlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, li qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli, l-Isqof Joseph li qed jgħini, l-Isqof Anton, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Il-qabittiba t-talb u x-xewqat ta' din il-familja li inti ritta tinġabar madwarek. Għader missier ħanin li l-uridek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin u għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex ikoll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-seb tiegħek bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missi li tista' kollox flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebol ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għattu l-paċi lil xulxin. Oh
Dan u l-ħaruf talla, dan u li neħidnu bit tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun il-feja. It is with great joy that we welcome each and every one of you for our liturgical celebrations. We would like to remind you that communion with the body of Christ is reserved for Roman Catholics only. Those who are not or else may not wish to receive Holy Communion, but still wish to receive a blessing, please approach the priest and have their hands crossed on their chest, so that the priest will bless them with the sign of the cross. Thank you.
Nitolbu. Mulej mexxina dejjem kullimkien bid-dawl tiegħek tas-sema biex fema safja narfu l-misteri qaddisa li fihom oġbok tagħtina sem u nirċevuhom kif jixraq bl-imħabba kollha. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Alla li sejħilkom mid-lamijiet għad-dawl tiegħu tal-għaġeb, fit-tjubitu jagħtikom il-barka tiegħu u jwettaqkom fil-fidi, fit-tama u fl-imħabba. Dilkom li b'qalb qawwija qegħdin timxu wara Kristu li llum der fid-dinja bħala dawl jiddi fid-dlam, jagħmilkom ukoll dawl għal ħudkom. Jagħtikom li wara din il-ħajja taslu għand Kristu Sidna li hu dawl minn dawl biex b'ferħ kbir waslu għandu l-maġi li mxew mal-kewba sakemm sabuh. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru Naslu fit-tmiem din il-quddiesa mill-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta, hekk kif illum il-Knisja qed tiċċelebra l-Epifanija tal-Mulej. Illum nitolbuh biex bħalma bkewba mexxa l-ġnus u għarrafhom bibnu l-waħdini, fil-ħnina tiegħu jagħtina li aħna li diġà rafnieh bis-saħħa tal-fidi naslu biex nitaxqu bih wiċċ imbuċċ fis-sebħ tal-kobor tiegħu fis-sema. Amen. Grazzi tal-illum ingħaqadtu magħna għal din iċ-ċelebrazzjoni u nawguralkom il-ħadd it-tajjeb.